Eżis l-spettaturi, merħba għal programm ieħor Vale miegħi Karlo u ma' Ruben li qiegħed hawnhekk ħdejja diġà qed jaħdem bix-xogħol jew wara. Issaqsuni fini Valeri. Ara li ġejja. Ġejja. Inti kif qbadtu bdejt minn ajri? Aw kif biddilt kollox diġà? Dak mhux lili, jien ma bdilt xejn, kollox fidej Ruben kien. Immaġinajt li mhux inti għax qiegħed pulitu hekk. Inti naqra pixxi kalda, ġejt tara x'inhu jiġri u da. U fil-fatt it-tunelitajiet tal-ħitan qed ninnuthom qegħdin fuq il-libsa tiegħek. Ġejt naqbel vera llum, ġejt eżatti. Bellezza. Propja, ara, aktar il-qoddim ħan nitkellmu ma' Dr. Sandra Ġuzdarmanin li se tkellimna fuq iż-żwiemel tal-baħar. U ħadd tkellimna kif dawn jistaħbew bej il-ħaxix u llum ġejt eżatti ara biex inkun qiegħda. Kont nsaqsik fejn hu d-demp tas-sirena jiena. Għax jisek għadek ħirġak mill-baħar. Ħallejtu d-dar. Ruben, grazzi ħafna tal-li ġejt hawnhekk magħna u tax-xogħol li ħadd għaliex intom ġejtu kmieni qabli sew. Aħna sistejna naqraw. Veru, u biddiltu kollox. Għamiltilna dal-ħajt vera sabiħ. Dejna dal-ħajt issa ovvjament. Tix ħaġa differenti milli għamilna. Xi ħaġa differenti, kemm differenti, bażikament huwa istess dejt l-istess materjal, imma ovvjament il-materjal id-disin joħroġ skont ovvjament kif tintuża lid. Ġvirek tisboħ forma ta' hekk ħajġi hekk, jekk ħadisboħ dritt ovvjament jidritt. U tekniki differenti. Fil-fatt id-differenza li il-ħajt il-blu qisu forma ta' sħaba. U niftakar li meta konna qegħdin nagħmluh, inti kontat li biex il-pinsel nagħmlu hekk u hekk, qisu sħalibu, qed li hekk. Issa da kif għamiltu? Da ġi differenti meta ma ħallejtniex nagħmel biċċa. Dan inti qisu għandek il-maniża li ġifieri ovvjament il-pinsel żammejn l-isfel biss. Jiġifieri daqqiet il-fuq u l-isfel. Issa, żammejtu hekk biex ovvjament jien ħanagħmel xi ħaġa oħra fuq biex ovvjament toħroġ it-texture. Għax hekk ħanagħmlu bħal l-oħra u ovvjament ħanagħmel stencil fuq ovvjament ħanfixklu naqra. Mentri hekk huwa iktar kważi plain, allura ovvjament l-stencil ħad toħroġ iktar. Sejna naraħ il-req. X'żitlu miegħu? Le, dak ma żitlu xejn, dak huwa l-materjal minnu. Il-materjal minnu. Isu għandu l-glitter ġofi. Għax il-gold ovvjament u iktar jidher il-glitter gold u ġofi iktar jidhru. Għandna ħajt tad-deb. Xiridu iktar. Indunajtu li nħobbu. Għaxina nħobba dik il-laqta deb li s-soltu tagħmel anke inti mal-ammara, hekk dejjem. U naf li tħobb ir-roża. Iwa, le, kulħadd jikkuntentani qiegħed fil-fatt, Ruben. Li għandha sabiħ ukoll iż-żeba li hija bbażata fuq l-ilma u xekk, allura hija tajba l-ambjent. Eżatt, u la tinten u tinxef malajr u jekk l-affarijiet silthom kollha bdilma bis-sapun ġifier m'għandek bżonn solvents u dal-affarijiet kollha. Kemm hu sabiħ li meta mmorru nixtru prodott dejjem nagħtu każ illi qed nixtru xi ħaġa li ma tagħmilx dannu aktar lill-pjaneta. Għax kieku kulħadd jagħmel hekk, id-differenza tkun kbira għax kulħadd jgħidlek immorjin issa il-bot żeba tiegħi x'differenza se jagħmel fejn tal-oħrajn. Imma fil-verità jekk kulħadd jieħu deċiżjoni favur l-ambjent. Tinbidel l-istorja u ma tibqax li Ekku. Issa, fuq tal-ħajt, ħajsir, x'jonqsu? Issa, ovvjament, ħanħalluh jinxef, għax ovvjament irid il-ħin jinxef tiegħu, ovvjament ħanamlu stencil biex ovvjament naqalgħu naqra. U l-istencil li ħatuża hija partikolari ħafna, kif tara ħatoġbok. Sewwa. ħammurru naqra. Iva, ħammurru naqra glamour. Stencil bażikament li tintoġob, stencil jisistu ħafna ġifieri li trid, imma din l-stencil tintoġob ħafna nies. Issa l-qudiem ħajkolli mistoqsija ma fuq l-stencils jiena għalikom. Għaliex hawn ħafna daqsijiet ukoll. U dejjem nibda ngħid imma inti kif tista' tikkalkula, pereżempju, inti għamil dal-kliem hawnhekk fuq is-sufan bl-stenciling. Kif iddeċidejt li ma daqs se tuża biex ma jiġix żgħar ħafna jew kbir ħafna jew u fuq ħajt iktar nintilef kieku Ruben jiena. Dependi x'ħaġa jkollok. Jiġifieri tittadatta. Mhux jekk inti mhux ħajkollok metru kwadru ta' ħajt u ddaħħal stencil ta' metru nofs, għax ma tagħmel sens. U jeżistu stencils għal affarijiet. Jeżistu ħafna kbar l-lum il-ġurnata. Stencils jeżistu minn żgħar daqshekk u jikbru l-lum il-ġurnata anke 2 meters jeżistu stencils, ġifieri hawn ħafna tipi ta' stencils. U din it-tip ta' żeba tista' tagħmilha fuq kwalunkwe ħajt imkaħħal li għandek. Daw it-tip ta' żeba tista' tagħmlu fuq kollox. Ġifieri anke fuq amara? Anke fuq amara. Eżatt, u x'irid ikollok preparat qabel? Dejjem ikun misbuħ abjad. Misbuħ abjad. U ovvjament tagħt il-primer tagħhom, imma inti dejjem tibda minn fuq bażi bajda. Tagħmilx dak it-turkwas, tagħmilx il-gold, tagħmilx kannella, inti dejjem tibda minn fuq bażi bajda. Għax inkella l-kulur il-kulur finish jaf jibdillek il-kulur. Jien meta ġieli għamilt xi proġett żgħir hekk dik inħossha vera.
illi dejjem sabiħ li tibda fuq l-abjad. Importanti. B'xi mod il-kulur joħroġ. Eżatt, u qabel ma tibda, trid tagħti l-art. Ekku kif għamilna aħna wkoll. Eżatt. U ma tkunx bil-ġlek bħali. Le, ġifieri inti llum naf li ma milċe, jum kellhom mort bidde. Ma bil-ċej, ħanibdew. Mara, Le, ma bil-ċej un tiħu għalli kax bil-ħajt. ngħidlek bixxi kalda. Le, ma milċej bil-ħajt, imma tagħmel ħafna, għax ikun ġara ma kollox, rajtu kemm ġikwini. Iva, jina naħseb ftit qabel biex nara kif ħajkun għaddej l-andament tal-programm. Dejjem nipprova nsib xi ħaġa differenti x'impoġġi fuq Fil-fatt ġajt rajt kollox imdawwar jiena. Iwi, jina nħobb dejjem indawwar. Usa, is-sensiela Zidna mixja gastra, antika. Ġimiela, ekku, is-sensiela mixja, u allura s-settana ħajġi Iva. komplut propju sal-aħħar programm, Eżatt. ikwednihom il-telespettaturi. Eżatt. Mela, issa se tkompli xi ħaġa oħra, Rubek, ħajn xefda. Għalkol nixfu daw, ħallu nċef ħalli iktar ta' namlu l-istensil, ovvjament ħanibda ħajtiħor. Issa hekk qed nara dal-ħajt. U għandu għamilt il-masking tape bil-mindut. Dak ovvjament id-disin ħajjiġi hekk, ġifieri bħala disin jagħmel il-masking tape għax inti kollok ħajt kbir, ovvjament titlef ir-rotta meta qed taħdem. Inti kollok forma ta' gwiri. Allura ovvjament. Ħallat xi kuluri. Le, ħajuża xorta kulur wieħed, imma ovvjament ħanimxi iswandi riga ma xiex nimxi. Għax inkella f'dak it-tul kollu ovvjament mhux ħanibqa' dritt. Għalhekk jgħidu x-xogħol tieħel minn għandu s-sena kif jgħidu. Eżatt, jiena nħobb ngħid il-ħobb seħil minn jaf jieklu. Ukoll. Imma sabiħ li qegħdin naraw modi differenti ta' kif inti tista' żejjen ħajt. Il-verità dan huwa l-istess materjali ġifieri orajt kuluri L-istess. differenti. Issa naraw x'riżultat se joħroġ u naraw Eżatt. it-tejb biex differenza għamel mela. Eżatt, eżatt. Jiena ħanħallikom taħdmu għaliex wasal. Jiena ħanoħroġ ħanħalli Ruben waħdu ma jridniex miegħu. U fejn sejjer inti? Jiena Eh. u mbagħad ngħidlek. Mur. Jiena ħammur niltaqa' mal-mistidna tagħna. L-ewwel mistidna tagħna se tkellimna fuq il-Batteries for Hospice Campaign. U għalhekk nixtieq nistiden hawnhekk miegħi fuq is-sufan tagħna lil Denise Brinkat. Denise, grazzi ħafna tal-li lqajt l-istedina tagħna. Grazzi, nitolbok tpoġġi bil-qeda fuq is-sufan li żebħinna Karlo, 15 mhux ħadd iċċappas. Les issa nixef. Sabiħ. Grazzi. Denise hija il-Head of Client and Public Relations u edha hawnhekk magħna biex nitkellmu dwar din il-kampanja li jiena meta rajta mid-dar kienet inizjattiva li veru ġbitni għaliex tolqot l-ambjent u tgħin fl-istess ħin. U din hija l-kampanja Batteries for Hospice, illi dwarha se tkellimna aktar Denise. Denise, x'inhi din il-kampanja li ħriġtu biha? Vera xi ħaġa ta' min japprezza? Ekku, kif qed tajt inti hija xi ħaġa li tajba u tagħmel il-ġid. Mela, l-an tal-kampanja huwa żewġ fatturi li huma importanti fil-ħajja tagħna. Waħda hija li l-batteriji ma narmuhomx fl-ambjent u imorru għal riċiklar, u l-oħra hija li permezz tek inkunu qegħdin ngħinu lil min għandu bżonn l-għajnuna tagħna. Jiena dejjem ngħid li jekk tista' ma tużax batteriji, dik l-idea. Dik dejjem. Imma jekk ħatużhom, importanti li disponi minnhom kif suppost. U x'għandna nagħmlu f'daw il-batteries? Mela, hija sempliċi immens. Inti meta tkun qed tuża kif qed tajt inti jekk tista' ma tużax batteriji, ma tużax imma ovvjament hawn ħafna apparat li għadu jintuża permezz tal-batteriji jaħdem. Li għandek tagħmel inti meta ikollok ejja ngħidu li qed tara television, remote ta' television spiċċaw l-batteries. Mela inti kemm tħalli vażett id-dar vojt, u kull darba li kollok batteries li huma qarrimi titfa'hom f'dan il-vażett. Mhux se toqgħod tmur batterija. Ekku, jista' jkun anki xi vażun li ma tużax. Ikun anki jekk għandek landa jew mhux landax tal-metall mhix ideali, jekk ikollok vażett tal-ħġieġ tat-tadam tal-konserva li tkun diġà użajt. Importanti li jkun ħġieġ mhux landa. Iwa, importanti. Minħabba corrosion u hekk. U tħalli hemmhekk titfa' dawn il-batteriji meta jkollok vażett mimli inti kemm toħodhom miegħek meta tkun sejra tagħmel xi qadjax. Il-bins tal-Batteries for Hospice tista' ssibhom fis-skejjel, fis-supermarkets, il-banek. Kullimkien fejn taħseb li se tmur qadja, żgur se ssib wieħed minn dawn il-kontenituri. Ġifieri
vera faċli u mhux se toqgħod tmur qadjali apposta, qed tifhemx aħna pruvajna nagħmlu l-kontenituri postijiet fejn in-nies xorta se jmorru jagħmlu l-qadi tagħhom, allura might as well once li tkun hemmhekk ħatiħu l-batteries miegħek. Jiġifieri moqdin tajjeb, skużi m'hemmx kif qed tgħid inti tista' Vera sempliċi. iżommhom f'kontenitur anke f'waħda bħal din pereżempju illi ħadd ma jkun jaf x'inti qed iżomm ġo fiha, mhux hekk? U tħallihom hemmhekk. X'tip ta' batteries nistgħu nirriċikla? Għax bażikament daw il-batteries li qed jinġabru kif qed inti tajjeb se jiġu riċiklati u il-proċess kollu se jagħti xi ħaġa lil hospice. Imma x'tip ta' batteries nistgħu nagħmlu? Dawk in-normali li kulħadd jaf bihom il-pencil pereżempju. Eżatt, il-maġġor parti huma il-batteriji li nsibu ġo djar tagħna. Ġifieri kif qed tajt inti il-pencil biex niftehmu, il-button cells, qed naralek waħda hemmhekk jien. Fil-fatt dejjem kelli kurżità, din hija batterija milli nsibu tiegħi pereżempju di tal-miżin li nintiżen fuq u ma tantx toġobni xejn għax kull darba nitla' fuq u nieħu qata. Imma daw jintużaw ħafna fl-arloġġi wkoll. Daw ukoll tajbin. Iva, dawk kwalunkwe batteri li tintuża fid-djar hija tista' tpoġġiha fil-kontenituri. Issa li ma ninkludux huma batteriji tal-karozzi, għax huma balki dawk postijiet oħrajn fejn tista' toħodhom. U il-AAA, 9 volts, 6 volts, dawn kollha li jkunu f'remote controls, fit-toys li kollna ta' tfal, f'xi ma nafx arloġġi kwalunkwe ħaġa li nużaw fid-dar u li taħdem il-batteriji jistgħu jitfgħu iva. Il-kampanja ilha għaddejja mhux ħażin u naf illi diġà ġbartu ammont sabiħ. Tunnellati. Illa wara kemm jintużaw, batteriji. U diġà tajtu ammont sabiħ lill-hospice ukoll. Iva, sissa, mela, tajdu li x'għandha x'taqsam ir-riċiklar tal-batteriji u qed ngħinu l-hospice. Mela, meta inti qed tarmi l-batteriji fil-kontenituri li qed nipprovdu aħna, inti iktar ma jinġabru batteriji, il-kampanja Batteries for Hospice se tagħti donazzjoni lill-hospice biex tgħin ħalli tinkoraġġixxi lin-nies li billi qed jagħmlu ġest tajjeb li qed jitfgħu l-batteriji fejn suppost, Batteries for Hospice se tirriċikla l-batteriji u tagħti donazzjoni lill-hospice. Fil-fatt diġà tat ma' 7,000 euro lill-hospice permezz ta' grazzi lill-pubbliku li ikkopera u dejjem qed jiżdied il-parteċipazzjoni tan-nies għaliex vera qed ikollna rispons tajjeb ħafna. U għalhekk li nagħmlu wkoll dawn il-slots tagħna biex aħna dejjem inqajmu aktar kuxjenza għaliex il-batteriji meta jintremew bla doċċ. Aħna forsi armija u tmur fil-miżbla. Ma fil-miżbla se tagħmel ħafna ħsara mhux hekk Denis. Tista' tikkawża anki nirien kif diġà rajna fil-faċilità. Kien hemm inċident fejn permezz ta' batterija ħolqot nar u seta' tkun ta' anki kawża Alla ħares qatta mewt ta' xi ħadd mill-ħaddiema. Ġifieri mhux għalkemm ngħidu ħanaqbdu nitfgħu iva di l-batterija żgħira x'ħadd tagħmel differenza, tagħmel ħafna differenza. U toħroġ ħafna kimika minnha. Iva. Ġieli narhom jiena fuq xatt il-baħar. U tiġani qalbi għax ngħid min jaf kemm ħarġet kimika minna illi ikkontaminat il-post kollu. Qed tagħmlu wkoll ħafna xogħol siewi ma' tfal. Iva. Mela ilna għaddejjin mill-bidu tal-kampanja din issa hija it-tieni sena tal-kampanja. Iva, bdejna fil-bidu ta' 2022 fl-aħħar ta' 2022. U 2023 bdejna kompetizzjoni mal-iskejjel ukoll fejn l-iskejjel jikkompetu bejniethom min l-iktar ħajġbor batteriji. Kontenituri wkoll u n-nies ukoll jistgħu jgħinu lill-istudenti li jafu huma jew it-tfal tagħhom u n-neputijiet billi ikollhom il-batteriji jistgħu jagħtuhom lilhom ħalli jgħinu lil dik l-iskola fejn imorru huma biex tkun waħda minn ta' qoddim. Għaliex hemm premju marbut ukoll iva. It-tfal ħossuhom importanti wkoll meta nagħmlu dawn il-ġesti tgħidlu isma' forsi jkun hemm xi nanna u tgħidlu isma' tieħodhom lill-iskola daw ikun qed jagħmel xi ħaġa l-iskola. U qed turih li qedtejn. U qed nurhom ukoll li għandna narmu b'mod tagħti eżempju tajjeb eżatt. Għax kien nara tieħu ħsieb l-ambjent mela tgħinni. Ekku, hija xi ħaġa sabiħa. U għamiltu xi ħaġa mal-Girl Guides ukoll? Iwa, apparti l-iskejjel qegħdin nagħmlu wkoll mal-Girl Guides u l-Scouts fejn
qegħdin nagħmlu proġetti magħhom. Pereżempju l-ewwel proġett kien illi huma rridu joħolqu il-kontenitur għal-batteriji għal-headquarters tagħhom. Ġifieri biex jibdew minn hemm. U kellna rispons tajjeb, it-tfal ħadu gost, għadu jagħmlulhom il-kuluri u jkunu iktar kreattivi kif inhu hawnhekk għall-istudio. Kontinejk fi kasajt il-Karlo u jagħmillek daxi. Ngħidulhom ikellmu lil-Karlo fil-każ. Imma dik hija xi ħaġa wkoll sabiħa illi anki d-dar tagħna jekk forsi għandna tfal żgħar, ejja nagħmlu aħna l-kontenitur is-sabiħ. Flimkien kif jixtiequ ma nidhom isma' kull meta jkollna bettri aħna nagħmlu hemmhekk. U qed tagħmilha mill-qalb għax qed tagħmilha biex tgħin l-ambjent għalik innifsek u qed tgħin lill-hospice, jiġifieri Li jagħmlu xogħol m'hemm xejn siewi ħażin ħafna. fiha tajjeb biss, ġifieri Ekku, inti li qed ġbitni tagħmel. ħafna meta rajta mid-dar. Eżatt, qed tagħmel xi ħaġa ġest veru li int xorta se tagħmlu xorta se tarmihom, minflok ħatarmihom fis-sewda fejn mhux suppost. Ħallihom ġo kontenitur li kif qed tgħid inti tista' tagħmel wieħed apposta biex ma jidhirx ikraħ fl-għajn sakemm inti tmur toħodhom, ħadthom biex tarmihom u taf inti għandek dak is-sodisfazzjon li ma ħriġtx flus biex tgħin lill-hospice imma permezz li qed tarmi l-batteriji qed tgħin lill-hospice. Din hija xi ħaġa ġieli jgħidulek ismajna id-donazzjoni nsiba tqila forsi ma nasalx li, imma żgur li nistgħu ngħinu b'dan il-mod ukoll. Għandkom il-fuq minn 900 bin u xek, jiġifieri vera mintu inna faċli. Se jkun il-każ li ma jsibux bin, żgur. U jekk ma jarawx fil-ħanut jew fl-istabiliment fejn jkunu jistgħu jisaqsu għaliex qed inkomplu nżidu ma li għandna, ġifieri għax hawn ħwienet li qed jgħidulna n-nies qed jitolbuni l-bint tal-bettri u jiena m'għandix. Allura qed noħdulhom hemmhekk ukoll. Fil-website ukoll tista' ssib u anke fuq il-Facebook page issib il-lista tal-ħwienet. Aħna kull ġimgħa qed intellgħu pereżempju ħattart tista' ssib il-bint tal-bettri f'dawn il-lokalitajiet. Ġifieri biex komplu ngħinu l-nies biex tkun faċli kemm jista' jkun. U anki intom telespettaturi tagħna jekk ukollkom bżonn aktar informazzjoni jiktbulna anke fuq il-paġna ta' Facebook tagħna se sibu aktar informazzjoni fuq dil-kampanja. Denis, għat li bdiet fl-2022. Ħatiqaf se tibqa' għaddejja kemm fadlilna żmien. Se tibqa' għaddejja żgur, dil-sena żgur u naħseb anke fis-snin li ġejjin. Għaliex qed naraw il-frott in-nies qed tikkopera, jafu li ħajt jagħmlu xi ħaġa l-ġid, allura tkun ħasra jekk nieqfu nagħmluha fl-istess ħin. Aħna bħala pajjiż irridu nirriċiklaw kemm jista' jkun. Allura eżatt, huwa dover u aħna marbutin illi jridu nibżgħu għall-ambjent billi waħda minnhom nirriċiklaw il-batteriji. Mela, tinsewx jekk ikolkom il-batteriji tagħkom tarmuhomx, żommuhom f'kontenitur u ħuduhom għal din il-kampanja Batteries for Hospice. Denis spjegatilna li il-bins qegħdin kullimkien u jekk ikolkom problema aħna ntukom aktar informazzjoni wkoll. Denis, grazzi ħafna, jalla aktar kumpaniji u kooperattivi u entitajiet jitħajru jagħmlu inizjattivi bħal dawn li jkunu tajbin għall-ambjent u tajbin għall-edukazzjoni u tajbin għax qed nagħmlu ġid mal-hospice jew ma' entità oħra. Aħna se nofrulek rigal ċkejken, hawnhekk tista' tażel wieħed inti, dawn huma rigali ta' kummerċ ġust, grazzi għall-EcoShop ta' Loop, Ġakonija Parroċċi. Mera, żbieħ il-Mirja. Dawk huma prodotti ta' kummerċ ġust. Grazzi Denis, grazzi tal-iqsam da kollu magħna, niltaqgħu ftit ieħor wara reklami. U magħna.